Hemm bżonn li tittieħed azzjoni immedjata fl-akwata taċ-ċimiterju ta' Ħallija għaliex din iż-żona ma tiflaħx aktar inċidenti apparti l-periklu li hemm sabiex wieħed jaċċessa dan iċ-ċimiterju. Dak l-appell li wassal is-Sindku ta' Ħallija Enti Nidalli wara li tlieta fil-għaxija kien hemm inċident ieħor quddiem iċ-ċimiterju ta' Ħallija, is-sitt wieħed f'dawn l-aħħar sentejn. F'kummenti ma' Net News is-Sindku qal li minkejja li ċ-ċimiterju mhux responsabilità tagħhom, il-Kunsill Lokali ilu għal diversi snin jappella sabiex jittieħdu l-miżuri kollha neċessarji għas-sigurtà ta' residenti qabel ma jkun hemm xi fatalità. Ilna ħafna żmien nikkumbattu biex l-ewwel ħaġa jkollna zebra crossing għan-nies jew traffic light jaraw l-esperti. U t-tieni wkoll qed nitolbu illi isiru żewġ kameras, waħda intutiela minn hawn u waħda wara tal-ispid. Għax hawnhekk ma jistax ikun li aħna jiġu r-residenti tagħna biex jagħmlu viż tal-eżis tagħhom u nispiċċaw fil-periklu. Apparti minn hekk qal ukoll li kien hemm diversi okkażjonijiet fejn il-Kunsill bagħat ittri lill-awtoritajiet bl-aħħar waħda intbagħtet f'Lulju li għadda. Hawnhekk huwa spjega li saret laqgħa ma' rappreżentant mill-Ministeru tat-Trasport iżda għadha ma ttieħdet l-ebda azzjoni. Għajr għal perit li żar iż-żona u bl-awtoritajiet jitolbu għal aktar informazzjoni. Is-Sindku ta' Ħallija qal li mhux l-ewwel darba li kaġun ta' inċident weqgħet id-daħla taċ-ċimiterju bil-konsegwenza li kellha terġa' tinbena mill-ġdid u wera tħassib kbir għal fatt li jekk ma tittieħedx azzjoni immedjata kapaċi jkun hemm fatalità. Meta jkollna attivitajiet hawnhekk ġo ċimiterju speċjali bħal Mother's Day, Father's Day, Novembru, jgħinuna l-Pulizija u l-Gwardjani nġibuhom hawnhekk fil-post biex ikunu jistgħu jaqsmu n-nies hawnhekk titqis li ħafna nies li jiġu huma kollha anzjani. Issa biex is-suġġeriment li għamlu huma li tittaqsam minn fuq il-Pelican Line ta' Wisfel. Timxi dit triq kollha u taqsam minn hawn hija xi ħaġa diffiċli. Jiġifieri llum hawn mezzi illi nistgħu naqdu lil daw in-nies ukoll biex nżommuhom illi ma jiġrilhomx l-ebda inċident. Min naħa tiegħu Joseph Manġon li jieħu ħsieb iċ-ċimiterju saħaq fuq l-importanza li jiġi salvagwardjat iċ-ċimiterju li huwa parti mill-istorja ta' pajjiżna kif ukoll li tittieħed azzjoni effettiva. Ċimiterju tagħna ma jiflaħx iktar għall-inċidenti. F'sentej dan kien is-sitt inċident, di mhix ħajja. Issa wasal iż-żmien li bħalma qal is-soldal li hemm bżonn isir xi ħaġa. Mhux dejjem isir inċident, nibdlu l-berjas nagħmluhom ġodda u kollox back to square one. Issa possibbli bqgħu sejrin hekk. Intant il-Kunsill Lokali ta' Ħallija se jkompli jagħmel il-pressjoni fuq l-awtoritajiet bilan li dan iċ-ċimiterju ikun sigur u aċċessibbli għar-residenti u għal dawk kollha li għandhom il-qraba tagħhom hemmhekk.